Żvilupp biswit katakombi Rumani f'Argirdu f'Kerċem mhux se jsir wara li l-awtorità tal-ippjanar irrevokat il-permess għal dar ta' żewġ sulari. Il-bord tal-awtorità tal-ippjanar ivvota b'mod unanimu biex dan il-permess ikun revokat. Kien f'Jannar li għadda li jingħata l-permess għall-iżvilupp biex tinbena dar fuq żewġ sulari. Waqt li l-applikazzjoni kienet qed tiġi proċessata, id-Direttorat tal-Ippjanar ikkunsidra s-sit bħala żona arkeoloġika klassi B. Iżda records tal-Gvern juru li dan is-sit ta' Argerduf u ż-żona tal-madwar sa 100 metru kienu protetti bħala kategorija A f'Ottubru tas-sena 2000. Din id-diskrepanza deret fuq is-sistema elettronika tal-awtorità li hija użata mid-Direttorat tal-Ippjanar meta jiġu evalwati applikazzjonijiet tal-iżvilupp. L-applikant insista li l-permess kellu jibqa' għax is-sovrintendenza tal-wirt kulturali m'oġġezzjonax għal dan il-permess. Johan Buttigieg, chairman tal-Kunsill Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar, qal li l-perit tal-proġett seta' kien konxu tal-iżball fil-klassifikazzjoni u għamel disservizz lil bord jekk ma qajjimx il-kwistjoni qabel il-permess kien deċiż. Dan il-permess ġab l-oġġezzjoni ta' diversi għaqdiet ambjentali u oħrajn li jaħdmu favur il-wirt kulturali Awċi. Dan għax iż-żona kemm il-darba ġibdet l-attenzjoni ta' arkeologi u dan għax huwa l-uniku post fawdex fejn hemm katakombi li joħduna lura għal żmien ir-Rumani u l-Biżantini f'Malta.